Senjuri, nsemmilkom ġditu grazzi tal-jena għattumana għal-program Ribna. Ftit minuti kollox u naġġornalkom dwar l-aħħar żviluppi politiċi. Kemm il-darba fuq dan il-programm iddedikajna ftit minuti biex nitkellmu dwar l-inkjesta tal-isptarijiet. Speċifikament mhux biss dwar l-inkjesta tal-isptarijiet iżda l-esperti li hemm marbuta magħha. U anke kif qed jitqajmu diversi mistoqsijiet dwar il-validità ta' dawn l-istess esperti u anke l-awtentiċità tagħhom. Kemm wieħed jgħid joqgħod fuq l-istess provi li kellhom iresqu jew inkella li wieħed qiegħed jistaqsi biex jiġdu iżda xorta waħda mhumiex lesti li jiġdu. Tkellimna dwar espert, tkellimna dwar it-tieni espert, tkellimna dwar it-tielet espert. Illum ukoll mill-ġdid se nkunu qegħdin nurukom kif Nowlin bil-provi wkoll u bil-fatti bħal dejjem issa għandna espert ieħor illi qegħdin jitqajmu iżjed mistoqsijiet dwaru marbuta ma' din l-istess inkjesta tal-asparijiet illi m'għandix dubji li intom ukoll qegħdin issegwu fuq il-mezzi soċjali u qegħdin tindunaw ukoll kif qegħdin jitqajmu diversi mistoqsijiet ġenwini. Tkellimna dwar Jeremy Harbinson pereżempju, kif min-naħa tiegħu ġie mitlub biex jixed kemm il-darba iżda għażel u stess illi ma jinżilx lura pajjiżna biex jixed. Mhux talli hekk talli l-istess rapport illi kien talab biex jagħmel marbut ma' din l-istess inkjesta tal-isptarijiet u saħaq illi bl-ebda mod ma kien qed jagħmlu biex jitressaq xi ħadd quddiem il-qrati ta' ġustizzja jew inkella biex xi ħadd jiġi inkriminat b'mod kriminali quddiem il-qrati tagħna. Ħanħalli f'idej Nowlin. Min-naħa tiegħu għandu ftit minuti ħajispjegana din id-darba dwar iżjed esperti u l-mistoqsijiet li qegħdin jitqajmu fuq dawn l-esperti b'rabta dejjem mal-inkjesta tal-isptarijiet. Insegwu flimkien. Feċċi sem ta' esperti ieħor li xogħolja l-kumpanija tiegħu u li kien jagħmel parti mill-inkjesta tal-isptarijiet. Żomm, mhux isem wieħed, lanqas tnejn iżda issa telgħu għal erba'. Dan għaliex mal-isem ta' Jeremy Harbinson żdied Semsit LinkedIn, Andrew Robert Coles u Kenneth David Churchill. Semsit LinkedIn pereżempju u esperti ieħor li gawda sew minn din l-inkjesta u issa bħal Harbinson qed ixogħol il-kumpanija tiegħu bl-isem ta' The Fraud Company Limited. Proċess li nbeda fit-13 ta' Marzu li għadda kif ir-Reġistru Brittaniku tal-Kumpaniji fejn fl-istat tal-kumpanija ġie taħt likwidazzjoni. Minkejja li ilha li twaqqfet sa mill-2009 din il-kumpanija l-aktar li daħlet flus kien waqt l-inkjesta tal-isptarijiet. Is-sena li għaddiet il-kumpanija kellha aktar minn 600,000 euro fi flus kontanti u 900,000 euro f'assinetti ta' minkejja li sal-2015 l-assinetti kienu qrib iż-żero. One News żvela li sit LinkedIn li Irlandiż bħal Harbinson u ġie rakkomandat minn dan tal-aħħar lill-Maġistrat Gabriella Vella biex jaħdem f'din l-inkjesta li spiċċat swit lill poplu Malti 11 miljun euro. Issa dan qed ixogħli l-kumpanija tiegħu kif għamlet Harbinson Forensics Limited eżatt wara l-preżentazzjoni tar-rapport finali tal-inkjesta. Fatt ieħor interessanti u li sit LinkedIn fetaħ kumpanija privata ta' investigazzjoni fuq frodi fil-Guyana b'konflitt ta' interess diretti li kienet jikseb investigazzjoni li kienet issir mill-Gvern Brittaniku. Iżda isma' din, Semsit LinkedIn waqt li kienet jagħmel xogħol fl-inkjesta tal-isptarijiet f'Malta, offra s-servizzi ta' konsulenza tiegħu lill-Korp tal-Pulizija Malti. Nieqaf hawn issa, bħalma jgħid il-Malti, il-kobba bħal donna qed tkompli titħabbel. Grazzi lilek Nowlin tal-ispjegazzjoni li tajtna. Meta bdejna dan il-programm, uħud mill-programm iddedikajnihom infatti għall-istess inkjesta tal-isptarijiet, dak iż-żmien konna qed nitkellmu dwar espert wieħed. Issa wieħed lajna mhux biss tnejn, mhux biss tlieta, ma għal erba' esperti li qegħdin jitqajmu daw il-mistoqsijiet ġenwini, mistoqsijiet li qed isaqsi kulħadd qegħdin fuq fomm il-pubbliku kollu dwar l-istess validità, dwar is-saħħa li għandhom daw l-istess esperti, dwar il-provi li suppost kellhom iresqu jew inkella jekk iridu jresqu għaliex għadhom ma resqux ġewwa pajjiżna biex ikunu jistgħu jiġdu dwar dawn l-istess provi li qegħdin jitkellmu dwarhom. Naħseb Nowlin min-naħa tiegħu però spjega ħafna iżjed dwar dan fid-dettallu konċis u dirett bħal dejjem. Intant sinjuri wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor fuq Ribna, jiena mill-ġdid ngħidilkom ukoll u nagħmel l-istedina biex jekk tliftu xi programmi ieħor fuq il-paġna ta' Facebook tkunu tistgħu issibu dawn l-istess programmi li nħejju għalikom minn jum mal-jum. Għalissa nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u bqgħu segwu l-istazzjon u minn hawn ftit minuti oħra nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon. Għalissa, grazzi.